Il-mużika hija sa performance pal-mija l-performance tal-aħtur. Għalhekk iddeċidejna l-mużika tkun live, ħalli tkun eżatt qiegħda timxi ma' x'inhu jagħmel u x'qed jiġri waqt ix-xena. Katrin hekk ħadd fottalili għaxra. Aħna ħandorri nagħmlu mużika iktar għall-film u għall-TV series. Il-film nagħmlu jekk hemm xena drammatika tmur forsi mużika iktar drammatika nħoss li f'dat tip ta' teatru tista' tkun naqa' distracting. Il-mużika hija mużika atmosferika ħafna, ġifieri tkun kemm jista' jkun inviżibbli. Inviżibbli fis-sens mhux li jew mingħajra taqdi imma kieku ma tkunx hemm jew halfway tieqaf tmissja xi ħaġa. Għalhekk jien ngħidilha parti ambience u parti mużika li fis-sens f'moħħok jista' jkun titfija dak il-ħin. Kastillo hemm żewġ timelines, hemm it-timeline tal-80s u mbagħad it-timeline tal-present day. Fl-iskript it-tnejn huma jishom jiġru fl-istess ħin. Fil-kostumi l-iktar ħaġa importanti kien ix-xar u l-makeup. U għandna t-tim eċċellenti magħna, Kirsty Borċ u Ruċ Wiereb. Il-design jista' jkun element ieħor biex jiżid fuq l-esperjenza tal-udjenza. Inti sma' minnu dabba rasek, nitlaq minn dal-pajjiż.